Il-koppja ħelwa minn Kana tal-Galilija, raħal ċkejken, ħelu, mibni f'ambjent li jixbaħ ħafna lil tagħna, imdawwar bis-siġar tal-ħarrub, bis-siġar tat-tin, bil-qasab li jindikawlek li hemm l-ilma, imdawwar bid-dwieli. Din il-koppja fir-raħal ta' Kana tal-Galilija tweldilha tifel. Nafu li semmewh Natanael, rigal tal-mulej. Ejjew nimmaġinaw il-ferħ ta' din il-koppja, u missier Sambert, li jilqgħu dan id-don mingħand Alla u biex jiftakru li binhom huwa rigal kbir, isemmuh inti ir-rigal tal-mulej, inti Natanael. X'aktarx missieru kien jismu Tilmew, li fi żmien Ġesu bl-Aramajk kienet taqqat żewġ ismijiet. Wieħed bl-istess Aramajk, il-kelma jew inkella l-lingwa li kien jitkellem anke l-mulej f'Nażaret, u li kien ifisser Tilmew iben ir-radda, dik li tagħmel il-moħriet, jew inkella isem Grieg Ptolomeus, li kien isem irjali ta' ħafna rejiet tal-Eġittu. Bl-Aramajk il-kelma bar tfisser iben, bar Tilmew, iben Tilmew. U allura Natanael bar Tilmew huwa propju il-qaddis patrun tagħna li qegħdin niċċelebraw illum. Huwa dan id-don ta' Alla lill-ġenituri tiegħu, lill-Iżrael, lill-Knisja, li fismu ifakkar dejjem lill-missieru bar Tilmew. Bħalma Pietru jew Xmun anzi kien bar Jona. Hekk ukoll Natanael bar Tilmew. Natanael iben Tilmew kien bniedem li Ġesu stess jgħid Iżraeli li jistħoqlu dan l-isem. X'irid ifisser din il-kelma il-mulej Ġesu meta jilmaħ lil Natanael? Huwa Iżraeli wilt il-poplu ludi imwielet f'Kana li minn dejjem kien jixxennaq il-miġja tal-mulej. Kif smajna fl-ewwel qari mill-profeta Iżajija, kien jixxennaq li l-kol flimkien jgħidu bil-ferħ għax raw bajnejhom il-mulej rieġa lura f'Sijan. Intom ħerbiet ta' Ġerusalem, għajtu jkoll bil-ferħ għax farraġ il-poplu tiegħu il-mulej. Feda lil Ġerusalem, kixef il-mulej id-drieħ għaddis tiegħu quddiem il-ġnus kollha. Min jaf kemm il-darba dan il-ġuvni Iżraeli bħerqa u bidmuħ fajneħ kien jaqra din il-profezija ta' Iżajija u jixxenna biex hu
jara lill-Messija tal-mulej. Biex hu jiltaqa' ma' dak li kellu jifdi lill-poplu ta' Alla. Meta il-mulej jgħidlu rajtek taħt is-siġra tat-tin, qed ifisser diversi affarijiet. Siġar tat-tin kien hemm madwar Kana u għad hemm. Ma nistgħux neskludu li Natanel Bartilmew kien iħobb imur jitlob ifaħħar lill-Alla taħt xi waħda minnhom. Imma fit-tradizzjoni ludija is-siġra tat-tin kienet dejjem it-tifsira tal-kelma ta' Alla li tfarraġ u timla bil-ħlewwa. Kien kliem coded biex ngħidu hekk li inti u tixtarri l-kelma ta' Alla u qalbek titħeġġeġ u ddub bil-ħlewwa tagħha, inti tiltaqa' mal-mulej u tixxenna għalih. Filippu dejjem hu imsemmi mal-ħabib tiegħu Bartilmew. U fil-fatt huwa Filippu jintroduċi lil Natanel Bartilmew lil Ġesu. U jgħidlu aħna sibna lil dak li fuqu tkellmu Mosè fil-liġi u l-profeti. U jgħidlu x'ismu? Ġesu ta' Nazaret bin Giuseppi. Innotaw ukoll li Ġesu jiġi introdott b'riferenza għal missieru ta' din id-dinja biex ngħidu hekk ta' quddiem il-bnedmin, missieru putattiv. Jexua ħan-Nażri bar Jusef. Hekk tgħidha bl-Aramajk. Mela anke Ġesu huwa bar Jusef. Bħalma Natanel huwa bar Tilmew. U Natanel li kien jaf li hemm il-logħlijiet hemm il-villaġġ ta' Nazaret u li forsi ma kellux fama eċċelsa ħanajdu hekk. Jgħid tista' toħroġ xi ħaġa tajba minn Nazaret? Saħna ma nafux li jekk Natanel x'kienx itlewwem ma' xi ħadd minn Nazaret u baqa' bil-pedina magħhom. Imma toħroġlu din u b'xi mod għalina tikkonslana għaliex niftakru li l-mulej għażel villaġġ li ma kellux fama, allura kulħadd verament jista' jsalva. U Filippu jgħidlu inti ejja u ara. Ejja u ara. Imma qabel u Bartilmew Natanel jiddeċidi jilqa din l-istedina ta' Filippu. Ħaniġu nara. Imma qabel Bartilmew jara hemm xi ħadd li diġà raħ. Rajtek taħt is-siġra tat-tin qabel ma kelmek Filippu. Bartilmew jixtieq jara minu Ġesu. Imma Ġesu diġà ra lil Natanel Bartilmew qabel ma kellmu Filippu. Il-mulej li bentalla mamul bniedem sema l-karba ra dmuħ iġelben ma' wiċċ Bartilmew. Dmuħ jaħraq imħeġġeġ għal-Iżrael ta' Alla, għal-glorja tal-mulej u s-saltna tiegħu.
Dan hu Iżraeli li jistoqlu dan l-isem ma hemm ebda fih. L-ironija hija li kif nafu il-kelma Iżrael tfisser ukoll xi ħadd li jissielet ma' Alla u Iżrael huwa l-isem ta' Ġakobb li jfisser ukoll bin il-qerq. Imma l-kemm Natanael huwa mir-razza u mid-demm ta' dan Ġakobb li seraq il-primoġenitura mingħand ħuh bil-qerq, għalkemm Natanael huwa Iżraeli, il-mulej ma jsib l-ebda fih. U għalkemm qegħdin fil-bidu tal-Evanġelju ta' San Ġwan u qegħdin ukoll fil-bidu tal-esperjenza ta' Natanael ma' Ġesu, minn dan id-dixxiplu bla ebda insibu l-ewwel u waħda mill-aqwa stqarrijiet ta' fidi f'Ġesu. Rabbi, jiġifieri Mgħallem, inti l-iben ta' Alla, inti is-Sultan ta' Iżrael. Natanael Bartilmew jagħti l-istqarrija li fiha nnifisha fi ftit kliem tiġbor il-messaġġ kollu tal-Evanġelju. Inti l-iben ta' Alla, inti is-Sultan ta' Iżrael. Wara kollox il-mulej meta jiġi moti fidejn il-pagani u fidejn l-edewa tiegħu, jiġi mabdul ma' wieħed jismu Barabba. Bar Abba, iben il-missier. Għax dak ifisser Barabba. L-għażla tal-poplu Ludi dikinhar tal-ġimgħa l-kbira kienet bejn żewġ persuni. Barabba li jismu jfisser iben il-missier, Bar Abba, u l-iben ta' Alla veru, iben il-missier Ġesu Kristu minn Nazaret. U aħna nafu l-min għażlu. Nafu li għażlu il-bniedem żbaljat. Imma l-missier ippermetta din il-ħaġa għaliex il-mulej ikkundannat bħala sultan tal-Lut, ifmu dak li qallu Natanael, inti l-iben ta' Alla, inti s-sultan ta' Iżrael, inti s-sultan tal-Lut. U kellu jkun dan il-kliem li Ġesu jilqa bħala l-kundanna tiegħu imma wkoll il-glorja tiegħu. F'dan il-kliem ta' Natanael iseħħ ukoll il-kliem ta' Xmun il-profeta li ntqal meta Ġesu kellu biss 40 ġurnata u ommu missieru ippreżentawh fit-Tempju ta' Ġerusalem. Xmun ħa it-tarbija fideh u qal issa mulej, il-qaddej tiegħek jista' jmur skont kelmtek għax għajnej jaraw is-salvazzjoni tiegħek, dawl tal-ġnus u glorja ta' Iżrael. U lill-ommu qalilha dan għad ikun sinjal li meruħ biex jinkixfu il-ħsibijiet moħbija ta' ħafna u lilek sejf jinfidlek ruħek. Natanael jaraf Ġesu ta' Nazaret bin Giuseppi fi Jexuah an-Nazri bar Josef, l-iben ta' Alla is-Sultan ta' Iżrael, u jantiċipa il-kundanna ta' Ġesu fuq is-salib imma anke il-fidi tagħna u l-glorja tal-mulej. Natanael
bla ebda dubju huwa wkoll xut tal-glorja tal-mulej fir-raħal tiegħu stess. Ftit tal-jiem wara il-mamà ta' Ġesu, Marija ta' Nażaret, tiġi mistiedna għal tieġ f'Kana tal-Galilija. U Ġesu kien mistieden ukoll u miegħu ħa id-dixxipli tiegħu. Jiena nimmaġinah lil Natanael Bartilmew mhux waħdu imma mal-familja tiegħu għax kien minn Kana jieħu sehem dak it-tieġ li fihom fih minnhom spiċċa l-inbit. Ma baqalhomx inbit. X'għandna x'naqsmu mara, is-sija tiegħi għadha ma waslitx. Għamlu dak li għajdilkom hu, qaltilhom il-Madonna lil Qaddejja. U l-mulej imbuttat minn ommu bħalma mbuttatu l-ewwel darba biex jagħmel l-ewwel passi, ju twiżnu u Giuseppe jipprova jilqgħu min-naħa l-oħra ħalli ma jqax. Għenet il-bina jagħmel l-ewwel sinjal. Il-ġara l-kbar li jesew kull waħda minnhom u kienu 6 mill-inqas 120 litru ta' ilma li kien jintuża l-ħasil, dak l-ilma umli jitbiddel fl-ifjen inbit. U d-dixxipli raw il-glorja tiegħu u għemnu fih. Jekk kellu konferma, jew kellu bżonn ta' konferma, Natanael Bartilmew kienet fir-raħal ażiż tiegħu stess f'Kana tal-Galilija li hu kellu jkun xut tal-ewwel sinjal tal-mulej u ma' sħabu ra l-glorja tal-mulej u emmen fih. Nimmaġinawh lil Bartilmew isegwi lil Ġesu mat-toroq tal-Galilija u tal-Ludija, ikun xut tal-kelma għażiża tiegħu kemm fis-sinagoga ta' Kafarnaum kif ukoll fis-sinagoga ta' Nażaret. Xut ukoll tar-rifjut li r-raħala tiegħu ta' Nażaret għamlu lill-mulej. Għax il-mulej minn dejjem u minn kmieni nett kien sinjal li meruh. U Natanael dan l-Iżraeli bla erq li jistoqlu dan l-isem jisma' minn fomm il-mulej il-barkiet tas-saltna l-ġdida. Ħenjin dawk li jħennu, ħenjin dawk li jġibu l-paċi, ħenjin dawk li huma foqra fl-ispirtu, ħenjin dawk li għandhom il-ġuħ u l-għaġġ għall-ġustizzja, ħenjin dawk li huma persegwitati minħabba is-saltna. Ħenjin. U jipprova jifhem x'jiġifieri tkun is-sultan ta' Iżrael. Jara li l-mulej jaħrab biex ma jkunx sultan ta' din id-dinja waqt li jħossib il-folla bil-ġuħ. U ma jridx ikun re la politiku la ta' din-dinja li tgħaddi, imma huwa s-sultan tal-paċi, huwa s-sultan veru ta' Iżrael. U jsegwih ukoll Ġerusalem. Mal-sħabu l-oħrajn, mal-11 l-oħrajn li jissemmew bħalu fit-3 Vanġeli sinottiċi jitla mal-mulej fir-raħal ċkejken da Betfaċe u minn hemm f'ħatt il-palm kif nafu aħna il-mulej jitla fuq felu ta' ħmara u jerħila lejn Ġerusalem, osannat mill-folla li tgħidlu Osanna bin David, imbirek bin ġej f'isem il-mulej. Bartilmew kull meta jissemma ma' sieħbu Filippu. Huwa Filippu li introduċi
grupp ta' Griegi lil mulej Ġesu wara li daħal Ġerusalem. U Ġesu jikkommovi ruħu. Nimmaġinaħ li ma' Filippu hemm il-ħabib tiegħu Natanael Bartilmew. U qed jisimgħu il-Ġesu jifraħ. Għax issa li l-Griegi wkoll jixtiequ jaraw il-mulej, il-ħabba tal-qamħ tista' taqa' fl-art u tmut biex ma tibqax weħida. Il-mulej jaf li waslet is-sija tiegħu. Is-sija li il-ħabba tal-qamħ li se tinafas, se tiġi misħuqa bil-passjoni u l-mewt tiegħu, tagħmel ħafna u ħafna frott. Natanael huwa preżenti meta l-mulej jaħsel saqajn id-dixxipli. Ma kellux bżonn jitgħammet Natanael Bartilmew għaliex għamel 3 snin f'kontatt kontinwu mal-mulej Ġesu. Aħna għandna bżonn is-sagramenti għax il-mulej Ġesu qatt ma ltqajna miegħu fid-demm u l-laħam. Bħalma missierna San Pawl kellu jitgħammet għax qatt ma ltaqa' ma' Ġesu fid-demm u l-laħam. Imma l-apostlu tagħna San Bert ma kellux bżonn jitgħammet. Imma nhar ħamis ix-xirka il-mulej ħasillu riġlejh. Meta intom tħarsu lejn l-istatwa devota tagħkom, kapolavur tal-arti Maltija, u tħarsu lejn dawk ir-riġlejn tal-apostlu. Ftakru li dawk ir-riġlejn huma maħsula mill-mulej Ġesu. U li wara li ħasilhom kif ħasel ukoll ir-riġlejn tal-11 l-oħra inkluż tat-traditur, għalilhom intom tafu min jien. Intom tafu li jien li mgħallem u l-mulej hekk issejħuli u tagħmlu tajjeb għax jien hekk. Imma jekk jien li mgħallem il-mulej ħsiltilkom saqajkom, hekk għandkom tagħmlu intom lil xulxin. Għax dan hu l-kmandament li nagħtikom, li taħslu saqajn xulxin, li tħobbu lil xulxin bħalma ħabbejtkom jien. Dakinhar Bartilmew sar saċerdot. Dakinhar ħa minant il-mulej il-kmand Ewkaristiku. Dan hu ġismi, dan hu demmi. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dakinhar ħa il-kmandament tal-imħabba li huwa l-kmandament ta' kull qadi u ta' kull awtorità fil-Knisja. San Bert imma wkoll ma' sħabu għadda mill-mument ta' dlam. Mas-salib ta' Ġesu kien hemm ommu, kien hemm moħħ ommu, kien hemm Marija ta' Salome, imma ma kienx hemm Bartilmew. Dan l-apostlu li l-mulej qallu Iżraeli li fih ma hemm ebda erq. Meta ġie l-mument tal-prova li mgħallem tiegħu li kien stqarru bħala iben Alla u sultan ta' Iżrael abbandunaħ ukoll. U bħalma jgħid l-apostlu missierna, is-sejħa tal-mulej hija teżor li aħna nġorru f'ġarar tal-fuħħar. Ejjew nifmu li l-apostlu tagħna bħal ħafna minn sħabu, bħal Pietru, bħal Ġagbu, bħal Filippu l-ħabib tiegħu, meta ġiet il-prova lill-mulej abbandunaħ. Ġwanni kien l-uniku apostlu li sieħeb ma'hom Ġesu taħt is-salib. Imma l-mulej il-xuxtat iħares ukoll
lejn il-wiċċ ta' dan iż-żagħżugħ minn Kana u jgħidlu bħalma qal lill-oħrajn il-paċi miegħek, il-paċi magħkom. Għax il-ħarsa tal-mulej il-xuxtat hija ħarsa li tinfet il-qalb u tnatfek mid-dnub u tradiment. Bħalma jagħmel magħna bi ħlewwa kbira il-mulej Ġesu fis-sagrament tal-qrar. Jekk f'ħamis ix-xirka Bartilmew sar saċerdot u rċieva mingħand il-mulej il-kmand tal-imħabba, fil-ġimgħa l-kbira Bartilmew lil Ġesu abbandunah. Imma f'ħadd il-għajt il-mulej juri lil Bartilmew u l-sħabu is-sinjali tas-salib u jgħidilhom tibżawx, jiena nagħtikom il-qawwa li taħfru d-nubiet. U Bartilmew ma' sħabu jirċievi il-missjoni kbira li jħabbar is-saltna ta' Alla, ir-rikonċiljazzjoni u l-maħfra mat-truf kollha tal-art. Raw it-truf kollha tal-art, is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. It-tradizzjoni qawwija tal-Knisja fl-Armenja u tal-Knisja fl-Indja iġġib li wara Pentekoste, wara Għajt il-50, Bartilmew bħala missjonarju tal-mulej litteralment iwassal il-bxara tal-mulej Ġesu u l-qawwa tiegħu sa truf l-art magħrufa f'dak iż-żmien. Iż-żewġ postijiet li huma marbuta mat-tradizzjoni tal-missjoni u l-apostolat ta' Bartilmew huma Kaljan fix-xatt Oċċidentali tal-Indja, mhux il-bogħod minn Bombay jew Mumbai illum, u anke l-Armenja. L-Armeni fil-fatt iqimu lill-Apostlu Bartilmew mal-Apostlu Ġuda Taddew bħala il-fundaturi tal-Knisja Kattolika Armena. U Bartilmew fit-tradizzjoni tal-martirju tiegħu li bih ippurifika it-tradiment tiegħu, li bih xied tal-aqwa xhieda għal Ġesu li ben ta' Alla, is-Sultan ta' Iżrael, dan il-martirju aħrax li inti jisolħuk ħaj, u mbagħad it-tradizzjoni tajt li qatawlu rasu, huwa turment tipikament orjentali u anke tal-arja tal-Persja u tal-Armenja. Li anke sa 400 sena ilu kien għadu moda. Hija turment aħrax, umiljazzjoni kbira li għadda minna l-Apostlu Aziz u patrun tagħna. X'ma batewx l-Apostli biex ixandru il-fidi f'Ġesu. Huma li kellhom il-momenti tal-glorja, imma kellhom ukoll il-momenti ta' djufija bħalna. Li kellhom bżonn il-ħarsa ta' Ġesu li tħenn u taħfer u tgħader. X'ma batewx għal Ġesu. U għaliex għaddew minn da kollu? Għaliex rawh irxuxtat. Għaliex ma kien hemm l-ebda dubju fil-qalb tagħhom li l-mulej huwa tassew li ben ta' Alla, li huwa tassew is-Sultan ta' Iżrael. Ħbiebek ixandru il-ġmiel ta' saltnatek, hekk għedna fis-Salm responsorjali. Huma jarfu lil bnedmin il-qawwa tiegħek u l-ġmiel glorjuż tas-saltna tiegħek. Saltnatek u mulej, isaltna ta' żminijiet kollha il-ħadkma tiegħek minn nisel għal nisel. Dan huwa wkoll innu
li aħna ninaqdu ma' Sambert biex noffru lil Mulej Ġesu. Ninaqdu mad-demat mimlija ħeġġa ta' żagħżugħ Natanael Bartilmew taħt is-siġra tat-tin u jimmedita il-profezziji ta' Iżajija u nitolbuh il-Mulej biex is-saltna tiegħu tiġi saltnatek, jitqaddes ismek, ikun li trid int kif fis-sema ebda fl-art. Is-seb tas-saltna tiegħek jixandru fuq is-seta tiegħek jitkellmu. Tkellem fuq is-seta ta' Ġesu Bartilmew u jgħaddi mat-toroq tal-Armenja fuq ix-xtut ta' Kaljan fl-Indja ibirek, ifejjaq, iqaddes, jgħammet, jevanġelizza. Il-Knisja fit-talba solenni tal-festa tiegħu titlob li tkun sagrament tas-salvazzjoni, sinjal ċar li Alla huwa Salvatur, li l-kelma ta' Alla taħjina, li meta aħna ngħixu fuq il-kelma tal-Mulej ngħixu ħajja ta' nies. Meta aħna nilqgħu il-kmandament tal-imħabba ta' xulxin u naħslu saqajn xulxin, aħna tassew nikbru fl-imħabba lejn Alla, lejn anfusna, lejn il-proxmu. Sambert jallimna li x-xenqa li għandu kull bniedem għal Alla ma jiddisprezzajix, ma jinsijiex u jwettaqa. Rajtek taħt is-siġra tat-tin qabel ma kelmek Filippu. Sambert jallimna li aħna m'għandniex niskandalizzaw ruħna mid-djufija ta' xulxin. Għaxu Iżraeli li ma kien hemm l-ebda fih meta ġiet il-burraxka tal-ġimgħa kbira li l-Mulej ukoll abbandonah. Imma llum qegħdin niċċelebraw il-glorja tiegħu li hija midjuna għal maħfra tal-Mulej. Għax il-qaddisin ħuti mhumiex imbedin minna. Kemm hu tajjeb li naħsbu fihom bħala nies bħalna, li ħabbew ħafna l-Mulej, għax rawħ u aħna mibnijin fuq is-sisien tax-xhieda ta' dawn l-Apostli. Għax il-belt ta' Ġerusalem li nieżla mis-sema għandha 12 il-pedament u fuq dawn 12 il-pedament hemm 12 il-isem ta' 12 l-Apostlu tal-ħaruf. U Bartilmew huwa wieħed minnhom. Il-fidi tagħna l-aħwa hija mibnija wkoll fuq il-pedament tal-fidi ta' Bartilmew u l-11 il-sħabu l-oħra meta wieħed iżid il-Mattija li ħaq post Ġuda it-traditur. U mal-ħabib tiegħu Ġuda Taddew li minħabba li jismu Ġuda ħafna drabi jiġi disprezzat u kalunjat. Sambert wettaq din ix-xhieda bil-martirju tiegħu, bid-demm tiegħu. Il-ġisem kollu tiegħu sar pjaga waħda għal maħbub Ġesu tiegħu. Kemm għandna bżonn aħna nitfarġu bl-interċessjoni ta' Sambert għax aħna tant aħna dajfin. L-imqari kollok diħess, id-dum tajt bieħ. Immaġinaw minn xiex kellu jgħaddi il-patrun tagħna Sambert. Da kollu għaliex fejn kien wassal il-ġid, il-faraġġ u l-kelma ta' Ġesu. Dan huwa destin li aħna l-insara ma nistgħu naħarbu minnu qatt. Kalunji, disprezzi, insulti, saħansitra l-mewt, kultant ikunu d-destin ta' ħafna minna. U l-Papa jagħmlilna kuraġġ għax ifakkarna li fast il-barkiet ta' Ġesu hemm ukoll il-barka
għal minu persegwitat għal ġustizzja, għal minu persegwitat minħabba f'Ġesu. Ejjew inħarsu lejn ixbija għażiża kemm dak li pinġa kali madwar 100 sena ilu u kemm din l-istatwa straordinarjament sabiħa, ġojjel tal-patrimonju artistiku tagħna, glorja ta' Rarawrin. Meta nħarsu lejn ixbijat ta' San Bert, ejjew nitqanqlu biex inkunu dixxipli ta' Ġesu. Nitolbuk San Bert, birek id-djoċeżi tagħna, birek dan ir-raħal antik u sabiħ u glorjuż. Birek il-kull wieħed u waħda minna. It-tislima speċjali tiegħi llum permezz tal-mezzi tax-xandir li nirringrazzjahom li jwasslu ċ-ċelebrazzjonijiet u l-kelma tagħna ma' Malta Għawdex hija kelma lil dawk li qegħdin id-daru ma jistgħux joħorġu minn djarhom kemm minħabba mart, kemm minħabba ċirkostanzi oħrajn tal-ħajja. Insellmilkom u nawguralkom. U lilkom, eżis membri ta' din il-parroċċa, nawguralkom il-barka li jixtieq bil-qalb jagħtikom San Bert. Dan Natanel Bartilmew, patrun tagħkom f'dawn is-sekli, irid iwassalkom lejn Ġesu. Ifmu il-kelma tiegħu, ix-xhieda tiegħu u itolbuh dejjem. Viva San Bert!